Irreġistrat l-akbar ammont ta' każi ġodda f'din l-aħħar ġimgħa, 55 każ pożittiv ta' Covid-19 fl-aħħar 24 siegħa minn 2200 swab, testijiet li huma kemm xejn anqas minn dak li normalment kienu qed isiru f'dawn l-aħħar ġimgħat. Din l-informazzjoni ħarġet mill-Ministeru tas-Saħħa fuq il-paġna ta' Facebook fejn ingħatu wkoll li fiequ 43 persuna. Dan ipoġġi t-total ta' każi mill-bidu ta' din il-pandemija għal 1772, ammont li issa jaqbeż iċ-ċifri uffiċjali ta' New Zealand. Intant mill-każi li tħabbru l-ħadd, 5 kienu ta' qraba ta' persuni li diġà nstabu pożittivi, 2 kienu każi minn fuq il-post tax-xogħol, każ mill-cluster ta' Paċeville, każ wieħed importat u 4 każi minn attivitajiet soċjali. Minnaħa l-oħra l-Ministeru ma tal ebda informazzjoni ġdida dwar 17 każ ieħor li rriżultaw il-ħadd u għalhekk kollox jindika li dawn huma każi sporadiċi. L-aħħar ċifri ma jinkludux lanqas li żewġ nisa li ttestjaw pożittivi għal Covid-19 wara li sarilhom random testing hekk kif waslu f'pajjiżna tnejn filgħodu minn Barcellona. Dan l-istazzjon konferma li l-individwi huma 2 turisti u qed jinżammu iżolati. Spanja u pajjiż fost l-aktar milquta bħalissa minn madwar l-Ewropa kollha biż-żidiet fin-numri ta' Covid-19. It-titjiriet minn Malta lejn Spanja u viċi versa għadhom ma twaqfux. Intant Net News qed jibqa' jagħti stampa sieħa tas-sitwazzjoni preżenti, inkluż l-immigranti irregolari. Dan wara li l-Prim Ministru qal li fl-istatistika uffiċjali mhux se jibqgħu jingħaddu l-każi li jirriżultaw fost l-immigranti.